Fl-aħħar 10 snin l-Aġenzija Appoġġ ħadet ħsieb 281 adozzjoni minn ġenituri Maltin. U llum il-ġurnata ġenituri prospettivi jistgħu jadottaw minn għadd ta' pajjiżi fosthom l-Slovakkja, l-Albanija, il-Vjetnam, l-Indja, il-Portugal u l-Bulgarija. Dan fl-istess waqt li għaddejjin taħdidiet mal-Kroazja u r-Rumanija biex jingħaqdu ma' pajjiżi ġodda li nfetħu għall-adozzjonijiet fl-aħħar xhur. Innota dan il-Ministru għall-Familja Michael Falzon fl-okkażjoni tal-10 snin mit-twaqqif uffiċjali tal-ewwel servizz ta' adozzjoni f'pajjiżna fih dan il-Fondazzjoni għal ħarsien tas-Servizzi Soċjali. Ruċi Berras mill-Aġenzija Appoġġ innutat li minkejja ċokon ta' pajjiżna l-awtoritajiet Maltin jibqgħu jaħdmu għal ġenituri prospettivi Maltin. Naraw anka pajjiżi oħra anka bħal Russja forsi nerġgħu nibdew id-diskussjonijiet magħhom biex jerġgħu jibdew jiġu tfal minn hemm. Jiġifieri ma naqtawx qalbna. Matul il-konferenza ingħad kif il-Gvern qed jagħti għotja ta' 10,000 euro biex jagħmel tajjeb għal parti sostanzjali mill-ispejjeż marbuta mal-proċess tal-adozzjoni u li bħalissa hemm 27 familja li jinsabu fil-proċess li jirċievu din is-somma. Is-Sinjura Xiberra spjegat kif l-Aġenzija Appoġġ taħdem kemm ma' ġenituri naturali, ma' ġenituri adottivi u ma' tfal. Nimxu aħna b'mod sensittiv ħafna u nissapportjaw kemm jista' jkun il-kulħadd. Però il-fokus tagħna dejjem ikunu tfal li l-adozzjoni ssir fl-aħjar interess tat-tfal. Dan kollu b'sensittività kbira, kif diversi drabi il-persuni involuti ikunu għaddew minn ħafna tbatija.